Il-Priedka tal-Miliet huwa programm speċjali li ser ikun qed jintwera lejliet il-Miliet fit-8:30 fuq 1. L-idea ta' din il-produzzjoni hija li dan l-istazzjon iwassal il-Priedka tradizzjonali tagħna l-Maltin b'xejra differenti. Il-programm se jkun imsejjes b'aspetti artistiċi varji li jinkludu il-mużika, il-kant, rakkonti ta' esperjenzi, ħsibijiet u tradizzjonijiet Maltin fost oħrajn. Waqt il-Priedka tal-Miliet din il-produzzjoni se tieħu lit-telespettaturi tagħha fuq vjaġġ fejn se jiġu rrakkuntati diversi esperjenzi. Fost dawn se niltaqgħu ma' Sister Michela Paris li tirrakkonta dwar meta bħala sorijiet sabu tarbija fi żmien il-Miliet imgeżura ġo kaxxa barra l-kresh tal-Ursolini. Barra dan Paolo Muscat se jitkellem dwar it-tradizzjoni tal-presepju u se jkun qed jiffoka fuq il-pastur Malti fejn ta' kull sena jagħmel pastur ġdid fejn saħansitra is-sena l-oħra ħoloq wieħed relatat mal-COVID-19. Matul il-programm se niltaqgħu wkoll ma' Joseph Caruana li jiftakar sew il-proċessjoni tal-Miliet li bdiet issir mill-fundatur tal-Mużew San George Preka. Fil-fatt, fil-programm Caruana se jirrakkonta l-esperjenzi tiegħu ma' San George Preka. Se niltaqgħu wkoll ma' Rosen Solars li hija aktarx l-ewwel tifla li għamlet il-Priedka tal-Miliet f'pajjiżna. Dak iż-żmien ma kienx komuni li l-bniet jagħmlu l-Priedka, tantu hekk li l-fotografu ma kienx mar jieħu r-ritratt dakinhar għaliex ma kienx hemmen li kienet se tagħmilha tifla. Ma jonqos li dwar il-Miliet nitkellmu ma' Trevor Zara li barra li kiteb diversi kodba dwar il-Miliet jispjegalna wkoll diversi tradizzjonijiet minn fejn ġew u kif sviluppaw matul is-snin. Il-pantomima hija wkoll marbuta ma' żmien il-Miliet u għaldaqstant m'hemm ħadd għajr minn Hector Bruno li ħajkun qed jirrakkuntanna dwar l-esperjenzi tiegħu fil-Pento. Il-kantanta Amber se tkun qed tagħti sema wkoll f'dan il-programm permezz ta' kunċert bl-għanijiet tal-Miliet kemm Maltin, barranin u anki dawk oriġinali tagħha stess. Il-Priedka tal-Miliet huwa programm speċjali tal-Miliet li ħadd m'għandu jitlef għaliex dan ser ikollu fih ħafna nostalġija li ħafna ħajqanqlu ħafna memorji, mużika tal-Miliet oriġinali, internazzjonali u anki dawk tradizzjonali Maltin u apparti minn hekk għandna daqsxejn ta' stejjer interessanti li niftakru jew forsi nsejna imma jagħmlu differenza kbira f'dan il-Miliet għalhekk jiena nħeġġiġkom milli taraw għaliex huwa programm speċjali mhux ta' min jitlef.